Il-proġett tal-Università Amerikana ta' Malta f'Bormla se jrendi benefiċċju ekonomiku u soċjali bla preċedent lin-nies u n-negozji tal-inħawi. Iżda bl-istess mod se jibbenefika l-wirt arkitettoniku ta' pajjiżna hekk kif se jsir restawr estensiv fuq iż-żewġ binjiet li se jilqgħu mijiet ta' studenti la darba l-proġett jitlesta. Dwar dan tkellimna mal-perit Edwin Mintoff li huwa nkarigat mir riġenerazzjoni tal-binjiet imsemmija. U għafisser kif li l-in mill-għana ewlieni l-investiment se jkollu impatt holistiku f'żona ta' valur storiku kbir. Interessanti li dan huwa biex ngħidulu hekk il-missing link u hekk bej din iż-żona fejn hemm ġa ċertu xogħlijiet, speċjalment fuq ix-xatt tal-Birgu, u ż-żona naħa l-oħra fejn hemm il-Maċina u hemm xi żvilupp ieħor, jiġifieri dan se jaqgħad imbagħad dal-kontinwità ta' żvilupp. Għalkemm mibnija f'perjodi diversi b'waħda ta' żmien il-Kavallieri u l-oħra mibnija mill-Ingliżi, l-użu ta' żewġ binjiet ma tantx varja hekk kif tul is-snin servew ta' maħażen tax-xogħol għal miet ta' ħaddiema tal-idejn. F'dan l-ispirtu l-perit Edwin Mintoff tena l-prijorità li jinżamm il-karattru tal-post mhux biss minn barra iżda anke minn ġewwa. Dan il-post mument storiku tiegħu kien l-attività industrijali u aħna anka da beħsibna nżommuh ukoll, jiġifieri għandek ċerti artifacts ġewwa li aħna biħsiebna illi nżommuhom, hemm pereżempju interessanti ħafna l-pompi oriġinali illi kienu joperaw id-dok u aħna bda sirna xxina nżommuh u anke nintegrawh b'mod animatiku fil-proġett kollu. Element ieħor il-proġett se jassigura huwa l-aċċess tan-nies bejn Lisla u Bormla kif elenkat mill-perit innifsu. Qegħdin ħidu vantaġġ minn żona illi ġarfet fit-tieni gwerra illi qiegħda fin-Knights Building biex aħna noħolqu aċċess bej il-parti tal-isla u l-parti tax-xatt fejn ħanamlu il-parking u naturalment imbagħad wieħed ikun jista' jasal fuq ix-xatt, ix-xatt dejjem se jkun miftuħ għall-pubbliku ġenerali. Dan kollu jikkonferma l-valur misjud li se joffri l-proġett tal-Università Amerikana, mhux biss mill-aspett edukattiv iżda anke mill-aspett storiku u dak soċjo-kulturali.